12 ta' Mejju u l-jum internazzjonali dedikat għall-infermieri, propju meta jitfakkar it-twelid ta' Florence Nightingale li meqjusa bħala l-fundatriċi ta' nursing kif nafuh illum. Ġurnata ta' rikonoxximent madwar id-dinja kollha għal dawk li ta' kuljum jiffaċċjaw sfidi kbar, mhux banqas fi żminijiet ta' pandemija. Għal din l-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem lil dawk li sejħilhom bħala s-supereroj tas-soċjetà. Fuq Twitter u ringrazzjom għal-ħidma tagħhom mhux biss f'dawn ix-xhur tal-pandemija, fil-waqt li qal li jrid jara soċjetà li tapprezza aktar il-karriri vokazzjonali anke b'kundizzjonijiet aħjar ta' xogħol u pagi. Minnaħa tiegħu matul konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Unjon tal-Infermieri u l-Qwiebel, Paul Patch, faħħar l-impenn ta' dawn il-professjonisti li qal li ammontaw għal madwar 85% tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa. U kwota wkoll messaġġ mill-Kunsill Internazzjonali tal-Infermieri li sellem li 27 miljun infermier madwar id-dinja kollha għal kompetenza tagħhom biex isalvaw il-ħajjiet. Minnaħa l-oħra kien innotat ukoll kif sfortunatament il-pandemija ħalliet li l-madwar 80% tal-infermieri ibaltu minn stress u problemi mentali oħrajn. Kien għalhekk l-MUMN issuġġeriet programm speċjali ta' għajnuna għal dawn il-professjonisti biex tkun indirizzata din il-problema. Mill-ICN ħarġet li 80% tal-infermieri għandhom bżonn l-għajnuna f'dal-qasam ta' mental well-being. Sfortunatament istress u l-burnout fuqna u fuq il-familji tagħna kienet kbira. U għalhekk jekk ħaġa importanti dal-programm li ħabbar il-Ministru li kellha jrid issa nillonċjaw dal-waqt biex ikun nistgħu niddirizzaw il-problema. Paul Patch qal li quddiem dawn is-sitwazzjonijiet u żmien li aktar żgħażagħ ikunu mħeġġa jidħlu għal dawn il-professjonijiet, partikolarment meta f'pajjiżna is-sitwazzjoni mhijiex sostenibbli bl-ammont kbir ta' infermieri barranin u nuqqas ta' infermieri Maltin. Hija professjoni li għandha sfidi u għandha challenges, imma tagħti soddisfazzjon kbir, tagħti wkoll dinjità lill-persuna, tagħti wkoll dak li l-kontribut kbir fi sfida bħal di bħal pandemija li marfux kemm ħaddu mmana u għalhekk kull persuna li għandna importanti inħeġġuha biex tidħol fil-pressjoni tal-infermiera. Dwar il-pandemija, il-President tal-MUMN qal li s-sena li għaddiet l-infermieri kienu beżżajn li bil-miżuri li kienu qed jittieħdu seta' jiġrilna bħal mallum qed naraw jiġri f'pajjiżi bħal l-Indja. Bħal da żmien sena bħala MUMN konna pjuttost kritiċi li ħassejna li l-miżuri li kienu fil-pajjiż dak iż-żmien ma kienux biżżejjed biex dak li qed jiġri fl-Indja għal ħares qatt jiġri f'Malta. Konna beżżajn. Madankollu rikonoxxa l-blajnuna ta' kulħadd, is-sitwazzjoni llum hi ħafna ħjar.